Ġiet estiża l-iskema Micro Invest tal-intrapriżi li jinvestu fis-sistema ta' appoġġ għal klijenti b'abiltajiet differenti. Permezz ta' din l-iskema li hija operata mill-Malt Enterprise, intrapriżi li jinvestu biex itejbu s-servizzi tagħhom favur persuni b'diżabilità huma eliġibbli għal kreditu ta' taxxa ekwivalenti għal 45% tan-nefqa eliġibbli. Għall-intrapriżi li operaw minn għawdex il-kreditu ta' taxxa huwa ta' 65%. Is-sena li għaddiet il-Malt Enterprise irċiviet 3582 applikazzjoni li jfisser investiment ta' aktar minn 35 miljun euro. L-estensjoni ta' din l-iskema tħabbret mill-Ministru responsabbli mill-intrapriżi Mirjam Dalli u mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Innovazzjoni Kit Azzoparditanti fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv tal-Malt Enterprise Kert Farrugia u l-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tat-Teknoloġija tal-Informatika il-FITA Carlo Stivala. Il-Ministru Dalli ħeġġet ukoll l-intrapriżi biex jibbenefikaw minn skema oħra mmexxija mill-Malt Enterprise Facilitating Work Life for Individuals with Disability li tagħti appoġġ lil kumpaniji li jinvestu f'impjegati b'diżabilità. L-għajnuna ta' din l-iskema tingħata fil-forma ta' qogħtja fi flus u tkopri 90% tal-ispejjeż eliġibbli sa għotja massima ta' 10,000 euro għal kull proġett. Irridu li fid-dinja tal-lum wara kollox kull persuna f'pajjiżna rilevanti mill-abiltajiet jew id-diżabilità tagħha ikollha aċċess għal kwalunkwe prodott u servizz provdut f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Azzoparditanti spjega li l-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tat-Teknoloġija tal-Informatika qed tespandi l-ħidma tagħha biex persuni vulnerabbli ikollhom inklużjoni holistika fih dan il-komunità. Servizzi ta' online banking, servizzi ta' online shopping, kif ukoll użu ta' diversi apps. Apparti dan is-servizz il-FITA toffri wkoll awditjar u verifikar ta' websites minn negozji.